Stqarrija maħruġa lejliet jum il-ħaddiem il-Eurostat tindika bħal dak irrappurtat il-ġimgħa l-oħra mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li r-rata tal-qgħad f'pajjiżna fit-8 Marzu li għadda kienet ta' 3.5%. Dan fisser żieda minima ta' 0.1% fuq ix-xahar ta' qabel. Il-qgħad irreġistrat f'pajjiżna fix-xahar li faqqet il-coronavirus f'Malta huwa anqas minn terz tal-ammont ta' persuni li kien hemm jirreġistraw f'Marzu tal-2013 filwaqt li huwa kwart tal-massimu osservat mindu pajjiżna ssieħeb fl-Unjoni Ewropea. Skont il-Eurostat fix-xahar ta' Marzu kien hemm żieda ta' aktar minn 240,000 persuna qiegħda madwar l-Unjoni Ewropea. Dan meta fl-Istati Uniti fl-istess żmien il-qgħad żdied b'1.3 miljun persuna. Malta flimkien mal-Ġermanja għandha t-tieni l-inqas rata ta' qgħad fiż-żona euro wara l-Olanda. Barra ż-żona euro huma biss ir-Repubblika Ċeka u l-Polonja li għandhom rata anqas minn pajjiżna. B'hekk l-istatistika Ewropea tindika li żieda fir-rata tal-qgħad li pajjiżna kellu wara l-ewwel xahar tal-pandemija kienet relattivament kontrollata anke fl-isfond tal-miżuri meħuda mill-Gvern biex ikun ta' spalla għan-negozji u l-ħaddiema.